F'dil-katakezi eżistijej sejrin inkomplu nirriflettu dwar l-Ispirtu Santu bħala għajn ta' tiġdid tal-ħajja tagħna fil-Knisja. Għax huwa l-Ispirtu Santu biss li jista' jġeddet il-Knisja minn żmien għal ieħor. Il-bqija aħna rridu nikkollaboraw mal-ħidma tal-Ispirtu li jġeddet. Jekk ma tkunx hekk eżistijej, it-tiġdid tal-Knisja, anke t-tiġdid fi żminijietna, ikun sempliċement opera umana tagħna. Tajba kemm hija tajba ma tħallix il-frott biex tiqmin Alla. Dan ma jeskludix ċertament il-parti tagħna, ma jeskludix is-sem tagħna, imma s-sem tagħna jibqa' wieħed ta' kollaborazzjoni ma' dak illi l-Ispirtu Santu jagħmel. U jekk iridu narfu aktar kif l-Ispirtu Santu jaħdem fil-ħajja tal-Knisja, jekk naraw kif l-Ispirtu Santu rid imexxi l-Knisja, kif rid imexxi l-ħajja tagħna bħala nsar allura, qegħdin naraw kif il-punt ta' referenza, iċ-ċentru, huwa l-persuna ta' Ġesu. Kif l-Ispirtu Santu ħadem f'Ġesu, hekk l-Ispirtu Santu jaħdem fil-Knisja u fina. Ħansemmi l-ewwel 6 punti li rajna fl-aħħar żewġ katekeżijiet, u mbagħad ngħaddi għas-7 punt kif l-Ispirtu Santu ħadem fil-ħajja ta' Ġesu. L-ewwel punt kien li l-Ispirtu Santu jnissel lil Ġesu minn Marija Verġni. It-tieni huwa l-Ispirtu Santu jurina minnu Ġesu. Rajna s-silta ta' Xmun fit-Tempju meta l-Madonna u San Ġusepp preżentaw il-Ġesu fit-Tempju u Xmun imnebbaħ mill-Ispirtu jindika minnu Ġesu. It-tielet rajna kif l-Ispirtu Santu niżel fuq Ġesu fi xmara Ġordan u rajna dan xi jfisser. Ir-raba' rajna kif l-Ispirtu Santu mexxa lil Ġesu, u speċjali fid-deżert. Il-ħames kif l-Ispirtu Santu konsagra lil Ġesu, l-Ispirtu Santu jidlek il-Kristu, għal Kristu huwa il-midluk, the anointed one, allura l-anointing tal-Ispirtu Santu fuq Ġesu. Is-sitta rajna kif l-Ispirtu Santu jaħdem f'Ġesu biex Ġesu ifejjaq u jkeċċix jaħdem. Illum eżistijej ħanaraw 7 aspett. 7 aspett huwa li Ġesu it-talb tiegħu ukoll kien imqanqal mill-Ispirtu Santu. Jekk aħna immorru f'Salluqa, jekk għandkom magħkom il-Vanġelu eżistijej f'dawn il-kategożijiet, dejjem żommu l-Vanġelu jekk il-Bibja ħdejkom. Aħna dejjem nimxu fuq il-kelma tal-Alla. Importanti li nqalbuha, mhux biex nisimgħu wis, imma li anke aħna stess naqbdu il-kelma tal-Alla f'idejna, jekk insibu s-silta u naqrawha flimkien. Salluqa chapter 10, Luqa kapitlu 10 minn vers 21 sa vers 22. Luke 10, 21 sa 22. Salluqa jgħidilnek, Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu. Isimgħuha, Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal dan insejjejt nafuha din it-talba ta' Ġesu. Ħanaqrawha. L-enfasi li rrid nagħmel li Ġesu din jgħidha imqanqal bil-ferħ tal-Ispirtu ġewwa fih. U Ġesu jgħidlek, infaħrek missier sit is-sema u l-art għax int dawn il-ħwejjeġ ħbejthom minn għandu l-għar fuq den u rejthom li ċkejknin. Iva missier għax lilek hekk oġbok. Kollox kien mod lili minn missieri. U ħadd ma jaraf minnu liben li fil-missier u anqas minnu l-missier li f'liben u dak li lilu liben irid jarafulu. Ġesu eżistijej din is-silta, din it-talba jgħidha wara li l-Apostli wara snin 70 jibgħathom biex hekk ixandru l-Vanġelu jfejqru morda keċċuxjaten u jiġu ferħajn dur isma' Ġesu li qedtilna vera ġarata. Pritkajna fejjaqna l-morda keċċina xjaten. U dim dan Ġesu jimtela bil-ferħ imma mqanqal mill-Ispirtu. U dan il-ferħ imqanqal mill-Ispirtu Ġesu jinfex jitlob. U x'jagħmel it-talba tiegħu infaħrek missier sit is-sema u l-art. U nixtieq nieqaf fuq dan biss. Ġesu għax it-talb tiegħu mqanqal mill-Ispirtu jwasslu biex ifaħħar lill-missier. It-talb ta' tifħir eżistej li huwa daqshekk ċentrali u importanti fil-Bibja. Ir-relazzjoni bejn Alla u l-bniedem, it-talb
huwa mibni fuq li aħna nfaħru lill-Alla. U Ġesu hawnhekk ukoll ifaħħar l-Alla l-Missier. Is-sigriet li bih Ġesu jasal jfaħħar il-Missier hija tqanqil tal-Ispirtu Santu ġewwa fih. Aħna wkoll insibu l-kelma tal-Alla eżisti San Pawl, San Ġuda wkoll jgħidulna itolbu fl-Ispirtu. Wieħed mill-modi xi jfisser li titlob fl-Ispirtu huwa li tħalli l-Ispirtu jmexxik fit-tifhir lejn Alla. Is-salmi eżisti li huma tnejjida tal-Ispirtu fil-Bibja huma ħafna minnhom, mhux biss, imma ħafna minnhom huma salmi ta' tifħir ifaħħru lill-Alla kontinwament. Din ukoll nista' ngħidu għall-Knisja eżistijaj. Kieku flok Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu qal tkun ngħidu il-Knisja mqanqla bil-ferħ mill-Ispirtu Santu tgħid x'tgħid? Tgħid l-Ewkaristija. L-Ewkaristija l-Quddiesa hija t-tifħir par excellence. It-tifhir per eċċellenza, l-kelma Ewkaristija ġej mill-kelma Griega Ewkaristejn tfisser ringrazzjament, thanksgiving. U allura dan it-tifhir ir-ringrazzjament tagħna aħna ngħixuh primarjament l-ewwel qabel kollox fil-Quddiesa. Imbagħad barra mill-Quddiesa bit-talb ta' tifhir li aħna nagħmlu, bit-talb ta' tifhir li aħna nitolbu. U dan jieħu forom differenti, it-talb ta' tifhir personali, it-talb ta' tifhir fi gruppi ta' talb, fi prayer meetings, it-talb ta' tifhir f'adorazzjoni ewkaristika, it-talb ta' tifhir li jsir fir-Rużarju. Aħna r-Rużarju wkoll hija talba ta' prejż. Għaliex fiha aħna dejjem ngħidu fis-sliema imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qegħdin imbirku lil Ġesu. Ħutna il-Protestanti anke ħutna kien sara Kattoliċi ta' xiera karizmatika għandhom ħafna fuq qalbhom il-kelma praise the Lord. Praise the Lord. Aħna ngħiduha kontinwament praise the Lord. Meta fir-Rużarju imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Praise be Jesus. Da it-tifhir, però it-tifhir prinċipali tagħna mqanqal mill-Ispirtu hi l-Ewkaristija l-Quddiesa. Allura jekk Ġesu eżisti t-talb tiegħu kien mqanqal mill-Ispirtu Santu. Aħna għandna bżonn nagħmlu din il-bidla kbira eżisti il-mod kif aħna nqazzu l-Quddies. Xi drabi ffokajna wisq it-tiġdid tar-riforma liturġika, it-tiġdid ta' x'jagħmel Quddiesa sabiħa, Quddiesa tajba, Quddiesa li tħossok tipparteċipa, ma l-affarijiet esterni. Issa ċertament dawk hemm bżonn. Jiġifieri inti tmur Quddiesa b'kant stunat tiddejjaq. Tmur Quddiesa min jaqra ma tifhmux tiddejjaq. Tmur Quddiesa u kollox cold, kiesaħ, m'hemmx welcoming, tiddejjaq. Tmur Quddiesa u s-saċerdot ma tistax tikkomunika miegħu miegħek, tiddejjaq. Ġifieri dawn l-affarijiet esterni, ġifieri tmur fi knisja maħmuġa, mhix sabiħa, mhix imdawla, sound mhux tajjeb. Fejn naf jien ħafna affarijiet pitturi li jiddistrajjawk laqas ħalluk ċans hemmhekk titlob għax għajnek titferrex fuq minn inkien mingħajr ma żomm fiċ-ċentru knisja, u dejquk, dawn ma jgħoddux għall-insara llum. Però ċertament illi kieku kellna nirranġaw l-estern kollu x'jagħmel Quddiesa tajba, parteċipat, eccetera, ċertament jgħin, però tonqos ħaġa ħafna importanti. Hija l-animazzjoni interjuri, l-animazzjoni li tiġi mill-Ispirtu u li jagħti l-anima ir-ruħ vera lill-Ewkaristija, liċ-ċelebrazzjoni tal-Quddies. Jekk m'hemmx dan, it-talb tagħna bħala Knisja fil-Quddiesa mhux differenti milli jkun kunċert jew teatrin f'sens tajjeb, xew tajba. Ma jiġifieri jekk ikollna kollox tajjeb ta' barra, jista' jkollna xew tajba fil-Quddies. It-talb tagħna jkun xew tajba. Jekk tonqos l-Ispirtu minn ġewwa fina li nitolbu fl-Ispirtu imqanqlin mill-Ispirtu Santu li wassalna f'intimità mal-Missier. Jekk l-Ewkaristija mhijiex mument fejn aħna nintaqgħu mal-Alla permezz tas-simboliżmi, permezz tal-affarijiet kollha esterni tal-liturġija. Jekk dawk huma biss mezz li jgħinuna biex niltaqgħu mal-Alla u jesprimu l-laqgħa tagħna mal-Alla. Għandhom żewġ affarijiet, jgħinuna l-laqgħa tagħna mal-Alla u jesprimu. Però eżisti jekk mhumiex hekk, allura għandna xi ħaġa serjament żbaljata. U s-soluzzjoni ħafna drabi mhix bil-fors tkun outside in, jiġifieri nibdew nippruvaw dejjem nirranġaw l-affarijiet esterni tal-liturġija. Xi drabi nodbu qed nanalizzaw li problema hija inside out.
illi għandna bżonn bidla radikali tal-qalb, esperjenza aktar profonda tal-Ispiritu, esperjenza aktar profonda ta' Ġesu. Il-verità hi li jekk inti bniedem tal-Ispirtu, jekk inti għamilt esperjenza tal-Ispirtu tal-Alla, anke meta għandek l-ambjent estern tal-Qudies mhux kif għandu jkun, f'qalbek xorta tista' tagħmel mulej. Għaliex kif jgħidilna Ġesu nnifsu fid-diskors mas-Samaritana, il-missiera tifittex nies li jadrawh fl-Ispirtu u fil-verità. Fl-Ispirtu u fil-verità, mhux fiċ-ċerimonji. Dawn jgħinu, dawn huma l-espressjoni, dawn huma l-mezzi. Però jekk dawn huma vojta mill-Ispirtu tal-Alla, b'esperjenza anterjur, mhux teoretikament, għax teoretikament aħna nafu li meta l-komunità nisranija tinġibar flimkien l-Ispirtu Santu preżenti, Alla tina l-Ispirtu tiegħu. Il-finalità l-għan tas sagramenti kollha u li aħna nirċivu l-Ispirtu Santu fl-aħħar mill-aħħar. F'kull sagrament aħna nirċivu l-Ispirtu Santu. Però jien qed nitkellem eżistijej b'mod dak ċerti minnu, qed nitkellem mill-esperjenza ta' dan. U din tkun ħafna ċara anke lina saċerdoti eżistijej. Aħna niċċelebraw l-Ewkaristija biex in-nies jimtlew bl-Ispirtu tal-Alla. U din edha ċara fit-tielet talba Ewkaristika mod partikolari. Meta ngħidu sabiex dawk li se jitqarbnu jirċievu l-Ispirtu Qaddis tiegħek u jsiru ġisem wieħed u ruwada fi Kristu. Il-Quddiesa trid isservi biex nimtlew bl-Ispirtu Santu u nibnew bħala komunità permezz tal-għaqda tagħna ma' Kristu fil-kelma u fl-Ewkaristija. Ma ġifieri l-għan tal-Quddiesa mhux li morna ħadna sija baż, mhux li morna ħadna sija pjaċir, ċertament ninsisti. Tajjeb l-affarijiet ikunu tajbin, appealing, sbieħ, tuħu pjaċir iva, imma mhux l-iskop prinċipali. Inti tmur il-Quddies biex int timtela bl-Ispirtu ta' Ġesu. Titqarben int biex timtela bl-Ispirtu ta' Ġesu. Meta aħna nitqarbnu, il-preżenza fiżika ta' Ġesu ġewwa fina fl-Ewkaristija tibqa' ftit momenti, ftit minuti, kif tispiċċa l-ostja konsagrata, l-preżenza sagramentali ta' Kristu ma tibqax hemm. Però Ġesu jibqa' fina bl-Ispirtu Santu. Bħal meta Ġesu x'uxtaq daħal fiċ-ċinaklu u l-Apostli qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Itqarbinak tagħmel fina Ġesu x'uxtaq jiġi fina, jagħtina l-Ispirtu huwa biex ngħidlek jgħid u jibqa' l-Ispirtu ġewwa fina. Ċertament fejn hemm l-Ispirtu hemm Ġesu hemm il-Missier, ġifieri Trinità sieħa li tagħmel fina. Ma lan ġifieri tkun ċara, it-talb kollu ħadd il-Quddiesa bħala l-eżempju per eccellenza, però mhux il-Quddiesa biss esisti. Anke t-talb privat tagħna, anke t-talb personali tagħna. It-talb irid ikollu jwassalna biex aħna nimtlew u nkunu mmexxija fl-Ispirtu Qaddis. M'hemm xejn ħażin li nistaqbad fil-għaxija mit-Santa u toqgħod titlob it-talb li hemm wara s-Santi. M'hemm xejn ħażin. Però irrikonoxxi għaraf li jekk int qed titlob dak il-mod l-għanu biex int permezz tal-qaddisin permezz Tomna Marija bl-interċessjoni tagħhom int timtela bl-Ispirtu ta' Ġesu. Anke rużarju eżistijej. Ir-rużarju aħna nitolbuh biex nimtlew bl-Ispirtu Santu. Qatt meta nimtlew bl-Ispirtu Santu, l-Ispirtu Santu jġib il-fejqan, l-Ispirtu Santu jġib il-paċi, jġib il-maħfira, jġib il-ħelsien, il-libertà mix-xitan, jagħmel il-mirakli, jeżistijej. Is-sigriet hu l-Ispirtu Santu. Is-sigriet mhux xi formula fil-Knisja, huwa persuna. Kemm nixtieqkom idduquh kif doqtu jien eżistijej. U forsi iktar minni. Jiena naf li ħammilt l-esperjenza u mill-qalb qed inkellimkom bħala ħukom. Is-sigriet tal-ħajja nisranija hi l-preżenza tal-Ispirtu tal-Alla. San Serafim Tesarov, qaddis Ortodoss, kien jgħid mod ċar. U dan kwotaħ San Ġwan Pawlu II fl-in mill-ladba tat-tama, intervista li kienu għamlulu. Meta jgħid l-għan tal-ħajja nisranija id nirċievu l-Ispirtu Santu. The aim of Christian life is the acquisition of the Holy Spirit. Allora kollox it-talb esistijaj dak u l-iskop. Imqaqlin mill-Ispirtu u nirċievu l-Ispirtu. U fejjem il-preżenza tal-Ispirtu hemm it-tifħir l-Alla. Ġesu hawnhekk ifaħħar il-Missier. X'qed jiġri eżistijaj? Mhux tant li Ġesu qed jgħid talba ta' tifħir, il-fattu meta inti tfaħħar l-Alla li inti taqla l-ħarsa tiegħek minn fuqek u tpoġġi l-ħarsa tiegħek fuq Alla l-imbierek.
Għal dan hu s-sigrit tat-talb ta' tifħir, is-sigrit mhux it-talba kif ngħidha fader ngħid ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, hekk dik li ngħidu t-talba ta' wara li nagħtu l-barka. Ngħid xi salm fader, nagħmel xi talba jiena hekk kif inħoss f'qalbi. Il-punt mhuwiex l-imtalba tgħid maħbubin tiegħi. Il-punt huwa li inti taqla l-ħarsa tiegħek minn fuqek. U dik il-ħarsa tagħna minn fuqna x'hemmhekk jibda t-tifħir, meta aħna naqalgħu ħarsetna minna u npoġġuha fuq il-missier tagħna. Dik ma nistgħux nagħmluha bil-qawwa tagħna. Dik irridu nagħmluha biss bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Jiena nista' nagħtik talba, nista' nagħtik salm, nistgħu mmorru fil-Knisja u nitolbu flimkien li jkun imbirek Alla mhux jinfaħru ħedin, iva, però qalbna qiegħda fuq Alla. L-awareness, il-consciousness tagħna qiegħda fuqu jew qiegħda fuqna u ngħidu biss il-kliem. Li għandna bżonn huwa li nħallu l-Ispiritu Santu eżistijej jaqlanna il-ħarsa tagħna minna u npoġġuha fuq Alla tagħna. Hemmhekk nibdew infaħru lil Alla. U dan ħafna drabi jibda b'deċiżjoni tagħna. U l-Ispirtu kif jgħidilna San Pawl fl-Ittra Romani kapitlu 8 fit-talb jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Mela il-parti tal-ħila tagħna tkun hemm l-Ispirtu se jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna, l-Ispirtu mhux se jagħmilha minn flokna. Imma se jagħmilha magħna u se jkun il-forza jekk inti għax għaddej mill-mart, għaddej minn separazzjoni, għaddej minn divorzju, għaddej minn annullament, għaddej minn marda serja, għaddej minn mewta xi ħadd, għaddej minn kriżi finanzjarja, għaddej minn weġa', għaddej minn abbuż, għaddej minn violenza, għaddej minn bullying, jekk minħabba fek, għaddej minn inġustizzja fuq ix-xogħol, inġustizzja fit-knisja f'ħajtek, jekk minħabba fek qed isiba diffiċli taqla l-ħarsa tiegħek u tpoġġiha fuq il-missier u tfaħru kif jagħmel Ġesu. U għall-Ispirtu ta' Alla li rid jiġi jgħinek fin-nuqqas ta' ħila tiegħek hija waħdi. U allura Knisja mġedda fl-Ispirtu hija Knisja anke mġedda fit-talb tagħha. U hawnhekk nixtieq ngħid kelma maħbubin tiegħi anke hekk il-ħut is-saċerdoti u reliġjużi fejn jidħol il-brevjar, fejn tidħol liturġija tas-sigħat, anke intom lajċi u diversi lajċi li jitolbu liturġija tas-sigħat. Min jitlob il-lawdi biss, min jagħmel lawdi u lasar, min jitlob momenti oħrajn bħal kumpieta, mhux kulħadd l-istess fil-lajċi. Però ħafna drabi aħna s-saċerdoti u reliġjużi nitolbu l-liturġija tas-sigħat kollha kemm hi. Imma anke hawnhekk għandna bżonn nistaqsu lil nfusna jekk aħna diha nitolbuha fl-ispirtu jew fl-uman. Jekk verament nixxenqu nħallu li l-liturġija tas-sigħat issir esperjenza tal-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jaqlanna l-ħarsa tagħna minna nfusna għal fuq il-missier. ċertament mhumiex faċli daw għax l-umanità tagħna maħbub inti dik li id-dnub tagħna u dak li hu jfixkilna il-pis tal-ħajja l-kol kemm aħna nġorruh. Imma aħna għandna da sigriet li hu l-Ispirtu tal-Alla li jammar fina jekk aħna dan nwarbuh inġibu il-misteru tal-għajt fi xejn. Għaliex il-kulmine, climax tal-misteru Paskwali huwa Pentekoste. Huwa Pentekoste. Ġesu jgħaddim il-passun il-mowt il-qawmin tiegħu biex jagħtina l-Ispirtu Santu. Huwa hu li daħħalna jagħmilna parteċipi fil-misteru tal-għejt imbagħad. Li daħħalna fil-passjoni il-mowt il-qawmin ta' Ġesu u fil-passjoni il-mowt il-qawmin ta' nfusna. Ma Ġesu jgħaddim il-passjoni biex jagħti l-Ispirtu Santu. Pentekoste huwa l-quċċata tal-Easter. Għalek tkun ħassra meta aħna ma nifhmux eżattament u meta ma niċċelebrawx b'mod tajjeb Pentekoste fil-ħajja tagħna. Aħna ma nifhmux flajt biex ngħidlek aħna l-kol kemm aħna Knisja Pentekostali, aħna Knisja Paskwali, il-Paskwa, lajt, imma aħna Knisja Pentekostali, aħna Knisja ta' Pentekoste. U dawn huma maqudin flimkien. U talb eżistijaj fil-liturġija tal-Knisja li daħħalna kontinwament fil-mowt il-qawmin ta' Ġesu dan jisir permezz tal-Ispirtu. Idaħħalna hemmhekk. Jalla eżistija hawnhekk fit-talb tagħna bħal Ġesu niskopru aktar dan ir-rol tal-Ispirtu Santu bħala dak illi iqanqal it-talb ġewwa fina. Jitlob fina bit-tnejjit li ma jiftehimx. Il-Knisja għandha bżonn tiġġedded fit-talb tagħha u nerġa' ngħid mhux sempliċiment billi konna kant isbaħ talb kliem li jinftiehem iktar minn kulħadd. Xi kuntant ngħidu kif ċertu kliem anke fil-Qudiesa
ħafna nies ma jifmuħx. Issa x'għandna nagħmlu? Għandna nibdlu l-kliem, għandna nagħlmu iktar in-nies ħalli jifhmu l-kliem. Ma żewġ approaches li forsi wieħed jista' anke jsib triq tan-nofs fuqhom. Però li hu żgur li għandna bżonn ukoll huwa l-ftuħ interjuri tal-Ispirtu. U allura nixtieq nagħmel appelli, jekk irridu nkunu knisja mġedda fl-Ispirtu fil-ħajja ta' talb. Hekk appell sistemi mill-qalb, membri tal-korijiet. Tkunux biss tagħmlu rehearsals u tkantaw fil-parroċċi. Itolbu bis-serjetà. Ir-rehearsals tagħkom jibdew b'mument ta' talb. Jew sempliċiment tiltaqgħu u tagħmlu rehearsal tal-kor daqs li kieku kienet xi ħaġa li m'għandha xejn taqsam mal-Knisja, ma' Alla, ma' Ġesu Kristu. Imma kieku kontu kor li ma jemminx li jiltaqgħu jagħmel rehearsals. Jekk tridu nies li tanimaw il-persuni tkunu nista' talb u meta qed ngħid nitolbu mhux għax tgħidu l-missierna fil-bidu tar-rehearsal u tgħidu l-glorja fl-aħħar tal-laqata. Ma nitqux bina nfusna. Mhux qed innaqqas il-valur tal-missierna l-glorja, però mhux li ngħidu talba li nitlu nies verament fl-ispirtu. Din xi oħra eżistej ukoll min idoq fl-orkestri pereżempju. Għandna fis-l-istaġun tal-festi jkun tant il-qudies prinċipali tal-Knisja b'nies li jdoqqu fil-festi. Hija ħasra meta tara pereżempju f'nofs qudiesa min idoq fil-qudies tal-festa joħroġ il-barra pereżempju, marru jpejpu waqt il-paniġirku, etc. Ma jew qed niċċelebraw liturġija, jew qed nagħmlu show fil-Knisja teatrin. Dan mhuwiex tiġdid fl-ispirtu eżistej. Mhuwiex tiġdid fl-ispirtu. Min ikanta qed hemm biex jgħin il-komunità biex titlob u jipparteċipa fil-liturġija. Liturġija ma nagħmluhiex teatrin show. Eżisti, m'hemmx tiġdid fl-ispirtu f'dawn l-affarijiet. L-istess ħaġa anke min janima l-quddiesa. Itlob qalbek li verament l-Ispirtu jmexxik, għażis hija. Nerġa' ngħid anke aħna s-saċerdoti kemm hu sabiħ kieku qabel ma noħorġu nqazzu kienna nitolbu l-Ispirtu Santu jimlina mhux nieħlu f'ħafna diskors fis-sakristija u niċċajtaw u nitkellmu bejniet. Ħa niċċelebraw il-quddiesa, ħalli nitkellmu niċċajtaw wara. Għandna eżempju ta' tant qaddisin illi jagħtuna eżempju kbir fuq dan. L-Pater Piju kien iħejruhu b'mument twil fit-talb qabel qudies u wara l-qudies. U eżempju għalina. San Ġwan Pawlu t-tieni l-istess ħaġa. Nafu kif kien iħejruhu għall-quddiesa minn qatt qaddes il-quddies miegħu u kif kien jibqa' fit-talb wara. Għax għandna bżonn eżistijej. L-Ispirtu Talla nirċivuh fit-talb biex jgħinna nitolbu wkoll mal-komunità imbagħad. L-istess l-abbattini eżistijej. Ekk uniformaw bil-mod il-mod anke qabel ma ħarġu għall-quddiesa jtolbu l-Ispirtu Santu jkun magħhom li jkun jista' jgħinhom fil-mixja tagħhom fis-servizz li qegħdin jagħtu, nadukaw bil-mod il-mod, ma nagħtawx qalbna eżistijej. Xejn ma jsir f'daqqa, però jridu nibdew nagħmlu passajr. Ħalli fil-verità it-talb kollu, mhux speċjali it-talb liturġiku tal-Knisja, ikun verament esperjenza tal-Ispirtu Talla. Jiena naqsam magħkom bħal-aħwa, jien onestament weġġani meta hekk insibu persuni li jsibuhom iktar komdi, pereżempju fi prayer meetings, f'adorazzjonijiet, milli fil-quddies. Għax jgħidlek fi prayer meeting f'adorazzjoni jiena nħossni qed nitlob Fader ma fil-quddies ma nħossniex qed nitlob. Irridu naħdmu eżistijie. Aħna bħala Ansara Kattoliċi, ċertament laqgħat ta' talb, adorazzjonijiet u affarijiet bħal dawn għandna nippromovuhom iktar naħseb jiena. Però xejn ma jista' jieħu post il-liturġija tal-Knisja, l-Ewkaristija u l-liturġija tas-Sijat. Però mhux nenfasizzaw biss iridu. Kif in-nies qed jagħmlu esperjenza tal-Ispirtu faqdiet f'komunitajiet għax l-Ispirtu qed jaħdem ejjew ninfetħu għall-esperjenza interjuri tal-Ispirtu aħna s-saċerdoti għax aħna animaturi tal-komunità fit-talb ma speċjali fl-Ewkaristija, fil-liturġija. Ħalli liturġija ssir esperjenza tal-Ispirtu Talla. Ejjew ma nagħtawx qalbna, il-mulej jeżistejwa magħna u kif Ġesu talab imqanqal mill-Ispirtu, anke t-talb tagħna jibda jkun talb imqanqal mill-Ispirtu